Żewġ kumpaniji tal-kostruzzjoni ġew ikkundannati jħallsu bejniethom is-somma ta' ftit anqas minn 25,000 euro wara li nstabu ħatja ta' inċident li wassal raġel ta' 44 sena jġarrab diżabilità permanenti ta' 5%. Il-każ seħħ fil-bidu ta' Mejju ta' 10 snin ilu meta Ġeżmont Grima kien miexi fi triq Santa Rita San Ġiljan u żelaq fuq siment likwidu li tħalla fl-art fi triq għan-niżla b'mod mikxuf u ta' periklu għan-nies fit-toroq. Fil-qorti riżulta li l-post li fih żelaq il-vittma kienet rampa li saret b'mod temporanju minn flok taraġġ bl-iskop li jinkiseb aċċess aħjar għall-użu ta' gaffa biex isir xogħol ta' twaqqih. Fil-qorti jingħad li wara li l-ħaddiem wassal il-konkos ħasel it-trak bl-ilma u ħallih jiskula mas-siment fit-tarf tar-rampa bla ma kinsu. Il-qorti preseduta mill-imħallef Silvio Meli qalet li dan l-impjegat bħal ħafna ħaddiema u kuntratturi naqas bi kbir li jħossib iż-żona pubblika fin kien qed jaħdem, ħaġa li l-istess ħaddiema f'dan is-settur partikolari huma obbligati li jqisu għal ġid komuni iżda li jinjoraw. Il-qorti qalet li l-kumpanija naqset milli tieħu miżuri biex tħares is-saħħa tan-nies u kkundannat lill-impjegati li wara li ħasel it-trak mill-konkos ma naddafx l-ilmijiet li hu stess tefa' mal-art. Fid-dawl ta' dan il-qorti kkundannat li żewġ kumpaniji jħallsu lill-vittma ftit anqas minn 25,000 euro wara li l-vittma ġarrab diżabilità permanenti ta' 5%.